Aħjaruf milli jgħid il-qawl Malti li jimxi id-fit mad-deċiżjoni li ttieħdet mill-Gvern brabta mad-dar tal-anzjani f'Bormla biex tiġi salvagwardjata s-saħħa tal-anzjani residenti fiha. Dan kif rapport li sar wara li residenza li nbniet 22 sena ilu minn Gvern Nazzjonalista tinsab fi stat ta' periklu b'konkos ta' kwalità inferjuri fost bosta nuqqasijiet oħra li ma jistgħux jiġu solvuti b'soluzzjonijiet kosmetiċi. One News tkellem mal-kap eżekuttiv tad-Dipartiment tal-Anzjanità Attiva Renzo De Gabriele li spjega aktar dwar in-nuqqasijiet li hemm brabta mal-istandards f'din ir-residenza. Kien hemm anka kmamar numru mhux ħażin imdaqqas ta' kmamar fejn anka il-kamra tal-banju pereżempju m'għandix ir-requirements għal meta jkollok każijiet ta' wheelchair, pereżempju inti trid ikollok turning circle jgħidulu ta' 1.5 meters, jiġifieri biex inti l-wheelchair ikun jista' jidur sew fil-kamra tal-banju. U din ma kienx possibbli għax il-kmamar huma iżgħar. Meta r-rapport wera li din ir-residenza kellha aktar nuqqasijiet li ma setgħux jissolvew b'soluzzjonijiet kosmetiċi, kellha tittieħed deċiżjoni għaqlija li tissalvagwardja s-saħħa u s-sigurtà tal-anzjani residenti fiha. Spjega kif waqt li beda jsir xogħol ta' manutenzjoni li ħerġin aktar problemi. Kif qed nagħmlu fire alarm, pereżempju, tibda twaħħala dil fire alarm il-wires u jibda jifflejkja il-konkrit. U pari passu kon qegħdin nagħmlu anka il-balconies, il-gallerija x'deru li kien hemm il-sarat. U l-istess, għamilna sejħa xogħlijiet u bdew xogħlijiet kif bdew ix-xogħlijiet kien jidher ċar li hemm konkrit defettus, ġifieri, u li mhuwiex ta' kwalità li tistenna llum fil-preżent minn konkrit li inti jkollok f'dar tal-anzjani. Huwa kompla jispjega kif fix-xhur li ġejjin se jinħareġ tender biex tinbena dar li verament tixraq lill-anzjani tal-Kottonera bi standards tal-ogħla kwalità. Se jibqa' totalment, ġifieri b'mod intir bħala dar tal-anzjani, dar residenzjali tal-anzjani. Ġifieri ma ħajkun hemm l-ebda żvilupp ieħor relatat jew xi ħwienet jew xi affarijiet oħrajn jew xi hotels jew assolutament ħadd tibqa' dar tal-anzjani bl-aqwa kwalità li mhux biss tilħaq l-istandards minimi, ġifieri mhux għall-minimu, imma tkun oltre minn hekk u tilħaq standards aktar għoljin biex ovvjament min igawdi l-anzjan li ħajirreżjedi fiha. Aktar kmieni din il-ġimgħa One News irrapporta kif waqt li kienu qed jiġu installati l-fire alarms f'din id-dar, ħaddiema li kienu qed jgħaddu wires mis-soqfa nnutaw kif waqa' ammont kbir ta' konkos, tant li nkixfet ix-xibka. Kien waqt programm Pjazza fuq One li l-Ministru għall-Anzjanità Attiva Joe Etienne Bela qal kif rapport li sar wara li l-konkrit li ntuża 22 sena ilu għall-binja kien ta' kwalità inferjuri. B'reazzjoni għal kritika tal-Oppożizzjoni, il-Ministru qal kif l-azzjoni riedet tittieħed issa u mhux meta sseħħ traġedja u jkun tard wisq. Intant din l-aħbar jieku ta' dak li kien seħħ meta nbena l-isptar Mater Dei taħt Gvern Nazzjonalista, fejn ftit snin wara rapport kien wara kif anke f'dak il-każ kien intuża konkos ta' kwalità inferjuri biex xogħlijiet korrettivi swew lill-Gvern Laburista miljuni ta' euro biex jiġu rimedjati.